Kif kien jgħid il-Perit Dominku Mintoff, għalina Malta tibqa' l-ewwel u qabel kollox dejjem u kullimkien, u dan mhux ngħiduh biss iżda nuruh bil-fatti. Saħaq dan il-kandidat Laburista tal-Parlament Ewropew l-Avukat Daniel Attard li tenna kif mal-interess nazzjonali aħna ma nelabux u li dan huwa dak li jiddistingwina mill-Partit Nazzjonalista. Attard fisser kif fil-waqt li maħniex perfetti aħna nħobbu lil pajjiżna u lesti niddefenduh dejjem u kullimkien. Daniel Attard fakkar kif l-istorja dejjem uritna li l-poplu dejjem jiġġudikana fuq dak li nagħmlu u mhux fuq dak li ngħidu. F'dan il-kuntest Dr. Attard irrefera l-azzjonijiet legali li ħa fl-aħħar ġimgħat. Illum nista' ngħidilkom illi wara li tlabt il-Kummissarju tal-Pulizija jieħu passi fil-jiem u fil-ġimgħat li ġejjin se jiskattaw proċeduri kriminali kontra ċertu individwi li f'pajjiżna ħasbu li huma l fuq mill-liġi. Jekk ħasbu li se jagħmlu xi persekuzzjoni politika fuq wieħed minna, kif qed jagħmlu fuq seħibna Joseph Muscat, se jsibu lili l-ewwel wieħed illi nifqilhom u nifqilhom mhux għax waħdi ma x'għandi lilkom miegħi għax inħoss l-appoġġ tagħkom. Ġustizzja iva, ġustizzja iva, imma persekuzzjoni le. L-Avukat Daniel Attard kompla jgħid li spiċċa żmien li nħallu kollox għaddej u għalhekk tal-kelma tiegħu li jkun x'ikun ir-riżultat fl-elezzjonijiet li ġejjin u se jibqa' jieħu l-azzjonijiet kollha li hemm bżonn kontra kull forma ta' minbeda u persekuzzjoni politika. Il-kandidat Laburista tal-Parlament Ewropew temm jgħid li dan mhux għax irridu l-battibekki imma għax irridu ġustizzja li ma tħares lejn wiċċ ħadd, ġustizzja li ma tkunx għodda f'idejn min jinteressah biss mill-persekuzzjoni li ħafna Laburisti jgħixu u ġarbu taħt gvernijiet nazzjonalisti.